Nsemmilkom, eżis bibtana, marħba u grazzi li qegħdin terġgħu tissieħbu magħna għal laqgħa oħra ta' dialogu. Laqgħa oħra ta' dialogu għal permezz ta' dan il-programm jien qegħdin nvassallu f'isem Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà flimkien mal-ħabib tagħna Karmenu Borġ. Grazzi għal PM News li qiegħed jistidilna biex nużaw din il-pjattaforma diġitali li permezz tagħha nistgħu niltaqgħu flimkien. Din hija l-pjazza diġitali tagħna. Nitolbukom jekk taqblu magħna, jekk intom tieħdu pjaċir isseguna, għamlu share ta' dan il-programm, għamlu share. Jiena rrid ngħid ukoll li anke il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà għandu issa il-Facebook page tiegħu uffiċjali, tistgħu tidħlu, tfittxuha wkoll u tistgħu tagħmlu like. U hemm il-website tiegħu li wkoll ġiet inaugurata din il-ġimgħa. Grazzi lil numru ta' persuna li qegħdin jgħinuna biex finalment norganizzaw lilna nfusna ħalli nkunu fid-dinja diġitali nistgħu nwasslu il-messaġġ tagħna. Il-laqgħa tal-lum pjuttost hija kontinwazzjoni ta' ħafna mill-aħbarijiet li smajna din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa smajna ħafna x'għamel il-Pastor Gordon Manxie, smajna x'qalu numru ta' ministri, smajna il-kelma libertà tal-espressjoni, smajna l-kelma artisti, smajna bil-kelma satira, smajna bil-kelma hate speech, u dak kollha nippruvaw niġbruhom flimkien u nippruvaw nagħmlu ftit sens ħanikkummentaw fuq dak li ġara. Bittama li intom tistgħu tifhmu ftit aħjar u l-qoddim nerġgħu niltaqgħu għax il-gvern wiegħed li sa jressaq liġi biex temenda l-istess liġi li ħolqot ħanajdu hekk dal-entużjażmu kollu jew dan il-kjas kollu tal-liġi li hija magħrufa bħala liġi kontra l-hate speech li tirregola jekk jista' jkun li ma jkunx hawn hate speech. U dawn naraw mbagħad insegwu x'se jkunu l-emendi u nikkommentaw fuqhom għalissa ejjew nifhmu dawn il-partiċelli kollha li għadni kemm tkellemt fuqhom meta npoġġuhom flimkien x'sens ħajamlu. Jien anke permezz ta' video fuq il-Facebook għadt li l-libertà qed tiġi medda. Qed tiġi medda d-dinjità tal-bniedem u qed tiġi medda l-libertà li l-bniedem għandu ċ-ċittadin f'Malta għandu li jagħmel użu minn liġi li kien emenda dal-istess gvern din il-liġi li referejt għalija bħala l-liġi tal-hate speech. U se nikkommenta għaliex qed hekk. Mela ħanibda nispjega ftit fuq il-liġi tal-hate speech. Il-liġi tal-hate speech hija għodda li l-gvern ħoloq sabiex jekk ikun hemm persuni ċittadini li jħossu li xi ħadd tkellem u meta tkellem offendijom, iħossu lilhom infushom uffiżi b'xi ħaġa li xi ħaġa seta' jgħid nista' nkun jien, jista' tkun inti. Allura bħala ċittadini għandna l-opportunità, għandna d-dmir, għandna r-responsabilità dejjem jekk nażlu aħna. Li jekk inħossu li dak li ntqal joffendina, nistgħu mmorru għand il-pulizija u nirrapportaw illi qegħdin nfassalhom li dak li qal waqt il-programm offenda lili. Insemmi lili għax qed nitkellem jien. Jiena qed fil-ħajja pubblika, nikteb ħafna u jkun hemm ħafna kummenti. Qatt ma ddeċidejt li mmur għand il-pulizija, ma dak inkun jien. Int għandek id-dritt kollu li tista' tiddeċidi differenti minni u jekk tħossok offejs tmur għand il-pulizija. Jiena darba kien hemm każ fejn jiena kont għamilt post niftakar jiena u Clyde Pooley konna għadna fil-Parlament u għamilna post fuq shooting range. U kien hemm xi ħadd li qalilna uħorġu fin-nofs ħaniġu mbattlu center fuqkom. Teddida li joqtolna, mhux hekk ejja ħanbattlu center nisparaw fuqkom. Jien ma kontx mort għand il-pulizija u kont ċempirtlu jew ktibtlu tlu neħħeħ dak il-post għax iġibek fl-inkwiet. Imma mhux kulħadd għandu d-dmir jew id-dritt li jagħmel kif għamilt jien. Xi kultant forsi mhux sewwa li tagħmel bħalma għamilt jien. Però
il-liġi qiegħda hemm. Din il-liġi ġiet użata u ġiet użata u permezz tagħha instab ħati Father David Muscat li l-gazzetti ma qalu xejn dwaru, il-gazzetti ma ddefendewx, il-ministri ma tkellmux favur il-libertà tal-espressjoni. Il-liġi kienet qiegħda ħadmet u weħlet sentejn ħabs sospiż il-Father David Muscat u donnu għal min għamel il-liġi, dik il-liġi ħadmet għax donnu għalhekk kienet magħmula. Niġu issa t-tieni persuna, Pastor Gordon John Manshea. Iddeċieda differenti minni. U ddeċieda li wara li għamlulu għax semmeħ fuq affarijiet oħra, min beda jsemmih għal għandi din il-liġi ħammur nirrapportaħ lill-pulizija. Issa, ħanamlu preambulu ħalli niftehmu. Meta jiena se nsemmi il-Pastor Gordon Manshea, jien ma ġejx f'dan il-programm mal-ħabib tiegħi Karmenu biex niddefendu il-Gordon Manshea bħala persuna Gordon Manshea, imma bħala ċittadin bid-drittijiet tiegħu li seta' jkun jismu totalment differenti u seta' kien persuna totalment differenti. Idin nitkellmu fuq Gordon Manshea fiċ-ċirkostanzi li tapplika għalihom il-leġiżlazzjoni fiċ-ċirkostanzi li anke l-Ministri tkellmu fuqu għax inserta din il-persuna. Jiġifieri b'daqshekk ma jfissirx li jekk ħanarġa nġib eżempju fuq Edwin Vassallo. Qed nitkellem fuq Edwin Vassallo, ifisser jien nista' qed naqbel fuq Edwin Vassallo f'kull ma għamel qabel u f'kollox, jiġifieri qed nitkellem biss imma fuq Gordon Manshea fiċ-ċirkostanza li qed nitkellmu. Tawa Karmen. Mela Gordon Manshea ħadd deċiżjoni leġittima, legali u legalment valida li jirrapporta skont kif tagħtih id-dritt il-liġi lil dawk li ħass li offendew. Issa din il-liġi hija soġġettiva. Soġġettiva għaliex jiena nista' naħsibha mod. Karmenu jista' jaħsibha mod u int li qed issegwi tista' taħsibha mod ieħor. Inti tista' tkun il-pulizija niġi għandek u ngħidlek Karmenu Borġ offendin, il-pulizija jgħidu le daqshekk ma offendekx. Però jiddeċidi l-pulizija. Ħafna drabi il-pulizija ma jiddeċidix. U la darbint irrapportajt. Jgħidlu jiena mela Karmenu Borġ Edwin ħantellaw il-qorti. U ħanressaq il-Karmenu Borġ fuq l-akkuża li inti qed tagħmel. Għax fl-aħħar mill-aħħar int qed tħossok offis. U jien nipproteġi lilek bħala ċittadin, jgħidli l-pulizija. Imbagħad hija soġġettiva. Għal qorti li tiddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar jekk jien offendejt il-Karmenu Borġ. Il-qorti tiddeċiedi fl-aħħar mill-aħħar jekk min offenda lil Gordon Manshea, il-qorti tiddeċidix li offenda Gordon Manshea. Lura l-fatt ta' Father David Muscat. L-ewwel darba l-qorti qartlu għandek raġun. It-tieni darba għax l-Avukat Ġenerali appella mid-deċiżjoni tal-qorti, allura t-tieni darba Father David Muscat ma xegonsen. David Muscat instab ħati. Qorti tista' terbaħ u tista' titlef dak li terbaħ fil-bidu. Imbagħad għandek it-tielet fatt u nieqafaw ħalli mbagħad nerġa' jgħaddi l-kummenti tiegħu Karmenu u nkomplu nduru ftit mal-każ kollu li kellna. Kellna l-Ministri tal-Gvern. Il-Ministri tal-Gvern li għandhom dritt tal kull opinjoni personali. Imma jridu jqogħdu attenti kif jgħidu meta jitkellmu pubbliku, speċjalment meta jitkellmu pubbliku u jużaw adjectives saġġettivi, kliem li jiddeskrivi ċittadini. Għax il-ministri prinċipalment huma n-nies li ħadu ġurament fuq il-Kostituzzjoni jew joħdoh fuq il-kurċifiss jew fuq il-Bibja. Ma tal-realtà imma biex fil-qadi ta' dmirijietom ma jagħmlux favuri. Fil-qati ta' dmirijietom għalihom irid ikun kulħadd l-istess. U l-ministri prinċipalment kienu il-Ministru Owen Bonnici li qabel ma' Ministru Byron Camilleri li għandhom jemendaw il-liġi. Illa li sabu li l-liġi mela qed tintuża
ħażin. Imma il-Ministru Byron Camilleri għamel xi ħaġa iżjed minn daqshekk. Meta kien qed jitkellem u jikteb, darba jitkellem fit-television fuq waqt programm. U meta kiteb fuq il-Facebook tiegħu stess, huwa uża l-kelma adjective għal Gordon Manche estremisti. Issa llum jiena rajt post ta' Gordon Manche. Iva aħna li nitkellmu f'isem Ġesu koll estremisti, għax anke Ġesu estremist, imma jekk Gordon Manche jrid jiskużah lill-Ministru xorta waħda jibqa' lill-Ministru ma kienx responsabbli meta uża kliem bħal dak li anke fuq dik il-kelma iċ-ċittadin jista' jieħu l-Ministru għand il-Pulizija jgħidlu dak li offendini bil-kelma estremisti għax dik il-kelma estremisti tfisser li jekk xi ħadd jgħidli estremist imma jgħidli l-Ministru tal-Gvern, ifisser li dak il-Ministru tal-Gvern li qed jarani bniedem perikolus. Għax l-estremist huwa estremist. Mhuwiex fiċ-ċirkostanzi normali, xi ħadd estremist qed tgħidlu int tikka perikolus iktar minn ħadd ieħor. U dak huwa adjektiv negattiv. Li kieku kellna oppożizzjoni taħdem u mhux ħallit dan il-kumment għaddej minn fuq rasa, kieku kienet taqbad il dan il-Ministru u li kieku dan il-pajjiż normali kienet issalbu l-dak il-Ministru. Issa jieħu pjaċir jew ma jieħux il-Ministru Byron Camilleri. Imma żalaq fin-nixef meta uża dik il-kelma. Illum fil-konfront ta' Gordon Manche jekk jużada fil-konfront ta' ċittadini oħra, ikun qed jagħmel ħażin. Dawk l-adjectives Ministru ma jistax jagħmilhom. Kieku f'pajjiż ieħor ikun mitlub jirreżenja, daqshekk tkun serja. U l-ar ħaġa minn din l-istorja kollha biex nagħmel l-aħħar rimarka tiegħi li għal dan il-pajjiż ħafna nies, jekk kint Labor kull ma jagħmel il-Ministru kollu sewwa. Ħafna nies oħrajn ma jimpurtahomx għax ma tkellemx fuqhom, kien hemm nies li jekk qed jgħidlek fuq Gordon Manche għax ma jaqblux ma' Gordon Manche jew jarawh jew meta jisimgħu ma jaqblux miegħu allura ma ġara xejn la qed jgħid kontra dan. Imma ma nittrattawx il-xulxin bħala ċittadini li neħtieġu l-protezzjoni tal-Istat, alla ħares l-Istat idur kontra ċittadini. Imbagħad kellek il-medja liberali, washing machine tal-Gvern, tipprova toħroġ lill-Gvern ifoħ meta joħroġ jinten il-Gvern, tittamlu jfoħ, tirriċikla il-ħażin tal-Gvern. U dan l-istampa ħilsa żammet mal-Gvern kontra ċ-ċittadin. Għax issa ċ-ċittadin sata kien Gordon Manche, ma dak xorta jibqa' ċittadin. U għawal kellek il-gazzetti, il-medja suppost ħilsa u indipendenti, iż-żomma l-kbir kontra ż-żgħir. Issa sata kien min kien il-Ministru, imma jibqa' Ministru tal-Gvern, huwa l-kbir. U Gordon Manche sata kien min kien, xorta jibqa' ċittadin, dak huwa ż-żgħir. U ħasra li din id-darba kellna il-gazzetti iżommu mal-politiku, joħorġu lil politiku jfoħ, meta l-politiku kien għadu kemm affiġa. Kellek l-oppożizzjoni żammet ħalqa magħluqa, għadet xkaffa, tara li l-Gvern jilab u tistennih jiżloq biex imbagħad terfa' il-biċċeti. Dik mhix responsabilità. Rajtuh l-establishment politiku kollu kif jingħaqad flimkien Gvern, oppożizzjoni u l-medja indipendenti. Li daħħatmu indipendenti dawn huma kollha flimkien. Kelkom raġun li meta rispondejtu bħala poplu Malti il-Eurobarometer li ġejna niddiskutu għaw li 59% 59% minnkom qalu do not believe that the media provides information free from political and commercial pressure. Veru għandkom raġun. Illum niġi u ngħidilkom li dak li ddiskutajna ġimgħa ilu ikkonfermajtuh. Illa għaliex 59% fil-Eurobarometer qalu li l-medja ma tipprovdix informazzjoni ħielsa mill-pressure politika u kummerċjali. U hekk ġara għandkom raġun, dawk il-59% għandhom raġun. Kan, u nkomplu. Tajjeb, mela nieħu spunt mill-aħħar li qed Edwin di tal-Ministru li sejjaħ lil Gordon Manche li huwa kap ta' kongregazzjoni reliġjuża
u minorità, ġifieri aħna qed nitkellmu fuq nipproteġu l-minoranzi ma għax hu kap ta' minorità reliġjuża qed tinbeħ bħala estremist. Jiena m'għandix naqsam mal-di konkurrenza partikolari, ġifieri għax hemm xi ħadd m'għandix naqsam hija Kattoliku, imma bir-rispett kollu ma tistax. U hawnhekk il-dnub kbir tal-oppożizzjoni u tal-medja li suppost hemm biex jiddefendu ċ-ċittadin għandek minorità nittimbewa b'mod ikraħ u nistgħu nippersegwitaw mbagħad għax huma estremisti. Din nistgħu naslu f'dan l-estremità. Nfakkarx għal wieħed kittieb tal-Adams, Vetonius, li kien għex fi żmien Neruni u meta nħarqet Ruma għal dak kien jobodhom l-insa, għall-insa huma nies antipatiċi, nies li jobodu l-umanità. Imma mbagħad ir-rabja għaliex għalih ma kellux Neruni jaħraq lill-insara, għal volja ma kienux nies popolari, il-libertà tal-espressjoni u hawnhekk mhijiex qegħdin biex tipproteġi in-nies li jgħidu affarijiet li kulħadd jaqbel magħhom, kieku hemmx libertà tal-espressjoni, libertà tal-espressjoni qegħdin biex tipproteġi nies li jgħidu affarijiet li mhumiex popolari. Ġvidana biex niċċaraw għax ħafna drabi kulħadd huwa liber, ma għandna libertà, mhux ovvja għandna libertà naqblu mad-dommi attwali. Fil-politika hemm dik li l-Everton window, ġifieri jkollok opinjoni li kulħadd jaqbel fuqha. Biż-żmien tista' tiċċaqlaq naħa u tista' tiċċaqlaq oħra. Jekk jiena dejjem naqbel ma' dik l-Everton window, għaxert li ħadd ma ħajtfani l-qorti. ħadd ma ħajtal l-qorti. Imma jekk jiena mmur kontra dik l-Everton, allura mbagħad hawnhekk tidħol il-libertà tal-espressjoni u semmejna setta liġijiet, għax mhix liġi waħda u ilhom deħlin bil-mod il-mod. Waħda minnhom pereżempju huma bħalissa dejjem ġabet fitra l-owners tal-istazzjon. Li huma liġijiet li huma inutli. Qegħdin hemmhekk biss biex jaħlu l-enerġija tal-pulizija, il-ħin tal-qrati. Qed tifhmu dawn il-liġijiet għandhom jitneħħew u min iħossu offis, hemmhekk rid nagħmlu differenza x'inti semmejt meta għeddet li sparalek, hemmhekk iva, hemmhekk naħseb li għandek teddida fuq il-ħajja. Mbagħad issa niġu għal tamanxe, hemmhekk iva l-pulizija għandha tidħol jekk għandu għax hemmhekk għandek teddida. Hemmhekk qed ngħid xi ħaġa u inti ħadd għalik. U 15 wara smajt il-programm għax batulek xi ħadd u inti mort tixet il-qorti. Nitkellem fuq il-każ tal-PM News jien hawnhekk. Tix liġi, mhux ħela ta' ħin u ħela ta' il-pulizija taħlura mill-ħin, imorru jsolvu każijiet ta' veru. Imma f'dan il-każ lil dawk li rrapportaw lil dan il-medja ma qabditx fuqhom. Ma qabditx fuqhom. Issa hemmhekk l-argument ieħor Edwin, ħaniġu pass pass, ma qed nattakkaw il-liġi. Kull liġi tal-ħejs biex għandha titneħħa u mbagħad tidħol tissaħħaħ il-liġi tal-libell. Mhux idhom xi 30 sena kien hemm każ tal-libell inqata wara li kien miet minnu libell. Dak tip ta' liġijiet iridu jinbidlu u dan ix-xogħol tal-politiċi tal-gvern li bħalissa jidher li qed jaffeċ u tal-oppożizzjoni li ilha rieqda snin twal u ma tagħmel xejn ħlief gimmicks. Mela, iridu jqumu il-klassi politika għaw Malta li għandna imnellaħ huwa klassi politika. Dik trid tagħmel xogħla tilleġiżla biex imbagħad il-qorti jkun jista' jaħdem fuq il-liġijiet li tgħaddi l-Knisja. Jiena m'iniex avukat, nitkellem bħala żelejmen ġifieri milli naqra u milli ftit li nfittex u li nipprova nfittex. Imma il-konklużjoni tiegħi għadina x'hemm numru ta' liġijiet, jekk huma liġijiet li huma mhux validi jew kellha liġijiet ilhom ħafna snin li daqhom bżonn jinbidlu, x'inhu xogħol il-politiku mhux ibiddilhom jew joqgħod hemmhekk joqgħod bil-qiegħda fuq is-siġġu li jieħod minnhom talagħhom il-poplu oħrajn ħaduhom biex suppost qegħdin hemmhekk għax bi kwota. Ġifieri din l-ewwel ħaġa, mela hawnhekk qed il-klassi politika. Jiena l-Gordon Manxa ma ntih l-ebda tort għaliex fittex il-dawn, dan għax la liġi qegħdem għamel sew li uża, kieku jien kont nuża. Issa, it-tieni waħda, l-ewwel każ kien differenti, ma rridux ninsew li għalkemm taħt forma ta' satira, it-teddida kienet li jibbombardja fejn xejdura, mi vera, ġemmek naħseb il-qorti s-sajt il-ġidi għal-qorti, mustat tħolja, minix muħallef, ma emmek il-kas huwa differenti, ma li dan għallu ċertu klim dispreġattiv, issa biħa jadin, mela wieħed għallu f'kuntest ta' stand-up comedy. U beda jikwota, ovvjament, il-pastor Gordon Manxa kien għamel diskors li f'kuntest tal-kem forsi jużaħ b'ċertu lingwaġġ f'kuntest teoloġiku għal-reliġjon tiegħu, għall-Knisja tiegħu bħalmi anke għal-reliġjon tagħna Kattoliċi, dak huwa dnub
għalu b'mod espliċi forsi u liħor qed jevedi kollha bħala stand-up comedian. Jiena għalija ma kienx komedja xejn ma ħadd għandu l-gosti tiegħu ġifieri. Imma mbagħad it-tieni komiku, mhux kummedjan, ma komiku li huwa xi direttur tal-teatru jew xi ma nafx x'inhu, tella post, il-post li tella għalija mu kien fih komiku xi qatt jaffendi il-Gordi Man Chef post stajt tibtu jien u spiċċa li m'hemmx Alla. Ok, ma nafx mbeda jitħaq, forsi xi ħadd sab xi rixa qatt jitgħarrax biex forsi jitħaq b'dal-kumment għax xasal ma kien komiku xejn. Issa allura biex nkomplu nafġu l-inkompetenza tal-Politiku Malti, għala ħanaħol u kategorija protetta oħra il-komiċi, s-satiristi. Għala jiena nista' noħroġ xambar, ngħajja bin-nies u jiena komiku ta' u noqgħod noffendik. Iġri il-liġi, nerġa' ngħid inbidlu l-liġi. Liġijiet tal-hate speech ma nix nambuhom għax tafawna ġo dik li jgħidu la minefield fej ħatinfesaw tista' tisplodi, u ma nasibx iċ-ċittadin għandu bżonn hekk. Jekk xi ħadd iħossu offis, nirranġaw il-liġi tal-libelli u nagħmlu iktar effiċjenti. U nerġa' nagħlaq dak li semmejna l-ewwel tal-Ministru. Il-Ministru jrid joqgħod attent xi jgħid għaliex kontra minorità tista' tinċita tal-mibeda. Ġifieri issa allura se jiġri jekk xi ħadd jisma' kontra l-membri dal-għodu konvenzjoni kont qed nitkellem ma' persuna ma' żagħżugħa membru ta' dil-kongregazzjoni u hekk qegħdin mhix xi persuna mhix normali. Mhijiex estremista. Kieku mhux għax qbadna nitkellmu u kombinazzjoni semmet li hija ma' River of Love. Għad ngħid hija persuna bħal oħrajn. Allura li x'għandna nippreġudikaw kontrihom dawn in-nies. Ġifieri allura sarna kategoriji protetti issa, ma nista' u mbagħad għandna kategoriji nista' nagħmlu free for all. U jekk jiġi xi ħadd ikun laq hot-headed u jibda jimmaġina ħajmel xi kawża ġusta billi idana. Ħajħu responsabilità l-Ministru fuq dak li mlaqal. Niġu lura għas-soġġett. Niġu lura għas-soġġett li fejn jiena kont qed ngħid għandna l-libertà medda. Mbagħad ngħid għaliex il-Ministru kien qed juża l-istess diskors bħal tiegħi l-libertà medda ma b'mod differenti. Nkun qed nagħlaq kważi il-diskors li kont qed nagħmel qabel ma tkellem Karmenu. Fil-fema tiegħi il-libertà medda hija għaliex il-kliem tal-Ministri anke meta tikkonsidra il-kliem li qalet is-Segretarju Parlamentari issa fuq tal-Liver of Love u ma' dawn in-nies il-Segretarju Parlamentari poġġiet il-kelma mibeda, allura tagħthom timbru totalment differenti minn ta' Byron Camilleri imma timbru ieħor li ma kienx pożittiv u ma kienx sabiħ u li mhux sawwa li tagħmlu Segretarju Parlamentari li jagħmlu Ministru tal-Gvern. Mela l-ewwel, jiena ngħid li kien hemm teddida u għandna teddida f'dan il-pajjiż għall-libertà tal-espressjoni għax kif qed jgħid Karmenu. Għandna Ministri tal-Gvern li tiġaqdin jippreġudikaw minoranza, numru ta' ċittadini Maltin għal fema li huma għandhom. Mela f'dak il-kontest tiġa għandna l-libertà ta' dawn iċ-ċittadini medda. Medda minn numru ta' ministri. It-tieni għandna dawn il-ministri wedu li jridu jemendaw il-liġi li għandhom kull dritt li jemendaw il-liġi. Imma qegħdin jgħidu mhux inħossu li għandna nemendaw il-liġi, qegħdin jikkwantifikaw u jippruvaw jargumentaw li l-emenda tal-liġi jridu jaslu għalija għax qed tintuża ħażin minn min għandu dritt juża. U dik hija mankanza oħra li waslu għalija dawn il-ministri. U allura dik it-tieni raġuni għalfejn għandna l-libertà medda. Inti l-ewwel tajtni pinna biex nikteb bija. U meta x'qed nikteb bija tittoħodieli. Għax tajti li nagħmel, mela l-ewwel tajtni liġi biex jien immur nuża. Għax kombinazzjoni qed juża min dawn il-ministri jisom ma ħadmux moħħhom jew meta għamluha f'moħħhom din il-liġi ma kellhomx li tista' tintuża minn dawn. Allura hemmhekk qisu maħniex f'dinja normali. Narġa' nġib eżempju. Il-ministri ma tkellmu xejn u mużaw l-ebda kelma adjective biex jiddeskrivu min ħarrek u min ir-rapport tal-Father David Muscat. Tal-gazzetti ma rrapportaw xejn u ma ddefendew xejn lil Father David Muscat. Imma mbagħad iddeċidew li jiddefendu lil minu jissejjaħ artist, pereżempju. Mela għandna l-libertà medda
għaliex l-espressjoni ħielsa tal-kelma, u f'dan is-sens issa l-espressjoni ħielsa tal-kelma li kellu Gordon Manche, issa bħala ċittadin. Mhux għall-affarijiet l-oħra kollha li jagħmel, bħala ċittadin. Ukoll qed tiġi medda għaliex opportunità li kellu narġa' ngħid bil-liġi qegħdin nippruvaw inċaħdu ilu. Imma ja ngħidu l-Ministru issa li nkunu kredibbli u nkunu sinċira. Il-Ministru kemm Owen Bonnici u kemm Byron Camilleri bħala Ministri tal-Gvern meta bdew jitkellmu u jgħidu li jridu jemendaw din il-liġi, qalu li jridu jemendaw din il-liġi għax hawn il-libertà tal-espressjoni medda. Sawa, jiġifieri l-akkuża li qed nagħmel jien jagħmlu huma, ma rrid nispjega. Issa f'liema kontest qegħdin jgħiduha huma. Qegħdin jgħidu li għandna l-libertà. Jiġifieri nikkastigak fisem il-libertà għax inti esprimetu hekk għax hemm il-libertà. Biex tindunaw l-hemm kontradizzjoni, ġifieri. Imma huma qegħdin jagħmlu dik il-kontradizzjoni. Li għalija fil-fema tiegħi Carmenu sewwa qed tgħid inti dik il-kontradizzjoni tfisser il-libertà medda fil-konfront. Il-gvern jeddet il-libertà liċ-ċittadin. Imma l-gvern iddeċieda għal fini tiegħu li beda jgħid il-libertà medda issa għal kummedjant, għal l-artist, għal komiku, għal min irid jagħmel is-satira, għal min irid idaħħak li jien ngħid għandna dritt li jkun hawn in-nies idaħħku daqshekk x'fija. Hawn nies daqshekk jiġifieri minix kontra li konna l-artisti, minix kontra li mmorru u naraw, ma xinkuqt namel reklam jek ngħid bla condition, minix kontra li mmorru u naraw artisti ta' vera jdaħku jistgħu jisammu dak il-Ministru jew jisammu li kont segretarju. Ma rajt nifhem fiċ-ċirkostanza tad-daħka politika li jkunu qegħdin jagħmlu. Issa niġu għal kontenut imma tas-satira eċċetera minn hawn ftit ieħor. Però il-Ministri kienu qegħdin jgħidu l-istess bħali. Għandna teddida l-libertà, però din id-darba teddida l-libertà huma kienu qegħdin iqisuha li għax la darba Gordon Manche qed imur il-pulizija kif tagħtih dritt il-liġi li jagħmel u jirrapporta lil dawn il-komiċi, kelma bit-Taljan, lil dawn l-artisti, kelma bil-Malti, lil dawn il-kummedjanti, kelma bil-Malti għal-komiċi, allura hemmhekk ħassew li l-liġi għandha tiġi emendata biex tipproteġi lill-artisti ħalli nibqa' jkollna min irid jagħmel satira. Mela allura hawnhekk il-Ministri kienu diġà qegħdin jikkwantifikaw u juru u jirraġunaw li dak li kien qiegħed jirrapporta Gordon Manche kien fil-fatt satira. U ddeċidew li kienet satira anke jekk ma kienitx, imma għalihom kienet satira. Il-kelma tiegħek u forsi minn hawn nibda nitlob lid-direzzjoni. Tibda tipprepara ħalli minn hawn ftit ieħor fiex intajdilna li tkun lesta, intom tkunu tistgħu taraw u jien mhux se nikkummenta fuqha la tajjeb u laqqas ħażin, imma filmat li kien der pubbliku fuq is-sajt il-Facebook tal-Malta Today ħalli taraw dan l-artist x'kien qed jgħid u x'tip ta' satira kien qed jagħmel li Gordon Manche ħass li kienet qiegħda toffendih. Però l-ewwel il-kumment tiegħek. Le, jiena nixtieq ngħid li ħaġa fuq dik tas-satira naħseb qed naħlu qed ħajinħela ħafna ħin mhux aħna ġifieri, ma ħajinħela ħafna ħin biex noqgħod iddefinixxu x'inhi satira u mhix. Mentri din għandha tkun xi materja li qasbis għandha tkun liġi, għandha tkun materja li m'għandix tiġi diskussjoni. Essenzjalment min iħossu offis għandu jkollu dritt jagħmel libell. U nifqu hemmhekk, jiġifieri bħalma dejjem kienet nirranġaw liġi tal-libell u nagħmlu iktar effiċjenti. Dak xogħol il-politiku bażikament. Xtaqt insemmi punt sejr li qabiżli l-ewwel għax kont dana fuq il-gazzetti, iva l-gazzetti nafu li hawn Malta l-gazzetti huma kor kantaw mill-istess karta. Jiġifieri tantu hekk li għalhekk 60% tan-nies m'għandhomx jagħtu każ il-medja għax bażikament kollha jgħidu l-istess. Kelliema tal-gvern.
Ma tal-establishment, għax tajlum għasadni najt gvern u oppozizjoni, u establishment kbir li jiddetta xin l-opinjoni pubblika. Ġifiri, fej qabel konna għodu nitkelmu fuq gvern, oppozizjoni u skontru politiku, l-lum għandek establishment li għat jiddetta xin l-opinjoni pubblika, ħafna drabi jiddetta jisu bl-Inglis għaddu flick of the coin, ġifiri dan għamela dil-liġa għandi dal-lobby għan s-soddisfax dawna iġibu l-maġġoranza, u daqsek, bum. U l-oppozizjoni ta' ma nħodix kontra dil-liġa xinkalla nitlef il-possibilità maġġoranza, titlef, mandiġ maġġoranza, l-oppozizjoni la snin tuqa mandiġ maġġoranza, ma tibżaħ titlef il-maġġoranza maġġonarja għanda. Ġi bazzikament hija dil-problema ta' establishment li domina kollox, u fil-verità huwa fittiż. Kieku verament hemm oppożizzjoni suwet in-nies, u mhux qed nitkellem fuq biss il-Partit Nazzjonalista, kieku hemm oppożizzjoni anke kulturali, dal-establishment ikrolla li huwa duħħan. Ma għala hemm 60% tan-nies m'għetux kas il-medja li suppost qiegħda hemmhekk ir-raba pilastru tad-demokrazija. Tan-nies mhux qed jagħtu kasha, ġifieri bażikament. I'm sorry, sinjuri tal-gazzetti bidlu naqra l-istrateġija tagħkom għax in-nies mhux qed jagħtu Naraw id-direzzjoni jekk Manchette, the head pastor of the River of Love church in Malta, went on a bit of a rant about how bad anal sex is. We need to listen to what he has to say. I think he's right. I think he's right. Listen, as Malta's biggest asshole, I think he knows what he's talking about. You know what I mean? Specifically what he said is that if you have anal sex, that you are letting the demons in. Amen, amen, brother. Amen, that's right. Love those demons. I would like to understand the mechanism of this. Like, what's the directionality of demon flow here? You know? Like, is it a dick demon that goes in the ass? Is it an ass demon that goes in the dick? What's going on there? What I'm pretty sure is happening is that it goes both ways, right? There's an ass demon, there's a dick demon, they exchange, it's like a flat share, and, and maybe they give each other a little kiss on the way up. So if we accept that, then we need to try to find some loopholes. What if two lesbians are fucking each other with a strap-on? Can demons go through silicone? Can I use holy water as lube? Is that fine? These are the questions, Gordon! The people want to know. I will take this quick opportunity to give a shout out to Matt Bonanno, who is the satirist from Bisteriata. Matt, if you're listening, like, keep doing what you're doing, like, you're actually doing God's work, unlike certain pastors who actually should be carpet bombed, which was the joke he made on Facebook. Sorry Gordon, don't sue me, just a joke. I want all the smoke. Okay, yeah, fuck you Gordon, exactly, thank you, fucking asshole. Nistaw nirringrazzja l-direzzjoni li tatna l-opportunità li naqsmu magħkom. Dak kien filmat ta' komiku li meta kien qed jitkellem ovvjament fuq Gordon Manche ħassu żgur li kien qed joffendih u irrapporta hawnhekk Karmenu nargumentaw. Xina qed ngħid li l-ixxu mhijiex qaswa l-komiku jekk irid jgħid li jrid, la mill-liġi u bħalma Manche għandu mill-liġi jfitsta jfittxu għax il-liġi ta' dritt li jfittxu. Ġifieri il problema hija politika li daw il-liġijiet ħaħqu jħolqu dal-konflitti. Ovvjament x'inhu jekk hija dik li rajna issa hija le ma nafx, onestament, għasbit nagħti definizzjoni jekk din xarti jew le, jekk hu xarti jew lex, dik sa jiddeċidi min jara l-ħaġa, biċċa l-liġi, jekk jiena ħassejt imweġġa b'din il-kommedja għandu jkolli dritt għal-ridress għal-bil dak li kun infittxu b'xejdu fuq mala fama, dan għal-libel, eccetera, eccetera. Mbagħad jaraw l-awtoritet għalija m'għandhomx qogħdu jidħlu f'dawn l-affarijiet. Personalment, nemmel jeżistu komiċi li ma jaffendux direttament il-persuna u jdaħqu ġorta. Ma għidha derlu għandu jagħmel hekk, dan ikun hemm il-liġi mbagħad. Imma there again, din kollha għandha tinqata', issa jiena xtaqt insemmi wkoll hawnhekk illi id-definizzjoni hawnhekk ħaniftħu baħar ta' nkwiet għax allura għaliex jiena jekk jiena qiegħed fuq ġo merba teħbieb u ċajta fuq il-Ministru allura
jien issa x'sar jiġi xorta ħan jista' jfittixni l-Ministru lili u jekk kienet ċajta dik tagħmilni komiku jew ma tagħmilniex komiku. Ġifieri dan huwa baħar tankwit inutli li Dan huwa eżatt jiena nibqa' hekk naqsam l-istess sib miegħek, jiġifieri u ħadd kont qed nipprepara l-artisti kif se tiddefinixxihom? Min se jkun l-artist? Jekk qed nitkellemaw u ngħid erba' kelmiet li bihom irid indaħħak sirt artist u jekk noffendi lil xi ħadd. Jien ir-responsabilità fl-aħħar mill-aħħar jiena għalija. Jien għandi l-fidi tiegħi minnu l-bniedem. U jien għandi l-fidi tiegħi li tgħidli li l-qofol ta' kull libertà, ta' kull dritt hija l-kelma responsabilità. Issa ma liġi sa tabbini b'responsabilità li bħala ċittadin tabbini b'responsabilità li jekk Karmenu joffendini nista' intella. Issa l-emendi għatridu niġu niddiskutuhom anke magħkom sa jirristrinġuli din il-libertà li għandillhom il-liġi ta' tieli u l-liġi ta' ħodieli. Lil dan il-komiku sa tirristrinġih jew tkompli tħallih. Is-sens ta' responsabilità sa tillegalizzah jew inkella minħabba l-libertà tal-espressjoni kif inkiteb dalgħodu minn xi ħadd f'artiklu f'gazzetta lokali la int għandek id-dritt tal-espressjoni jfisser għandek id-dritt toffendi. Imma toffendi sakemm, toffendi il-min. Allura jekk toffendi Prim Ministru inti komiku tista' toffendih għax hemm liġi li ma tippermettilekx toffendih lill-Prim Ministru. Ġifieri irridu noqogħdu attenti. Mela l-ħaddieħor tista' toffendih issa u l-Prim Ministru ma tistax. Ġifieri dawn huma. Dak jitħallas bi flus tagħna ta'. Dawn anke aħna kellna l-liġi li kienet tgħid li l-alla ma tistax. Għax id-dan kien ukoll tista' teħel il-qorti u tiġi akkużat mill-pulizija. Llum il-pulizija kisimak tidej għalih mhijiex ksur tal-liġi. Hawnhekk tara l-kontradizzjoni tas-soċjetà moderna li ħluqna dal-aħħar 4-5 snin 6 snin. Mela s-sagru noffenduh u ninsultawh u dik hija libertà tal-espressjoni. U mbagħad ċittadin li ġab numru ta' voti u qed jitħallas ma nistgħux noffenduh, sar alla fuq id-dinja dan ġifieri. Ġifieri din hija. Ġifieri sa dan more pleasures yet to come. Il-liġi kif sa tiġi? Illum inti ċittadin bil-liġi li din jagħmlu li jridu tiġa qegħdin jemendaw dawn il-ministri u tiġa għaddiet l-ewwel qari tagħha ma jfisser li ġie kif taqbad tgħid il-Parlament ġie avżat li se titrassaq it-tieni qari, se titrassaq il-liġi, ma s'issa il-kliem għadu ħadd marhom ħlief l-avviż li tiġa l-gvern qed jippjana li jagħmel l-emendi għal din il-leġiżlazzjoni. Però dan hu l-qofol ta' kollox l-ewwel fil-fehma tiegħi issa il-responsabilità lejn persuna oħra la aħna ngħixu f'soċjetà ta' bnedmin. Sa fejn ħanġorruha? It-tieni is-sens ta' disrispett lejn il-bniedem. Sa fejn sa nġorruh? Kif nistgħu nieħdu ħsieb li aħna bħala bnedmin għax aħna responsabbli lejn il-well-being ta' xulxin jien nista' nidħak imma mingħajr ma Karmenu jekk ħanitkellem fuqu ma niddisprezzax. Issa aħna hekk konna qegħdin ngħidu qabel dan il-programm anke mad-direzzjoni li qiegħdaw, l-Italja hemm diversi komiċi u jkunu qegħdin jitkellmu jekk naqilbu bil-Malti x'jgħidu sewwa u membru parlamentari Taljan. Jiġifieri bi kliem li aħna ngħidulu kieku baxx. Imma jekk aħna sa nidħlu issa f'din il-libertà tal-espressjoni fejn inti tista' titkellem baxx biex iddaħħak. Imma issa is-sens ta' responsabilità nistgħu nagħmluha għax dak huwa dritt tal-espressjoni, imma issa indaħħal l-etika żgħira. Preambolu, is-sens ta' responsabilità tal-lejn persuna oħra. Sa fejn ħajwassal? Biex is-soċjetà ma nkissruhiex fil-waqt li minn għalina qegħdin intuwa l-libertà, għax inkella dan il-libertà jkun liberaliżmu. Dan il-liberaliżmu jkun libertinaġġ u dan il-libertinaġġ minflok iwassal biex neddifikaw. Biex inti qudiem jekk ikollok it-television, mhux tispiċċa tgħid tara ħanaqliblu jekk inti tkun ġenitur għax qudiem it-tfal dan it-tip ta' daħkina naħseb mhux responsabbli li nħalli t-tfal jisimgħu.
Dak li rrid nipprova nasal għalih. Li jiena l-messaġġ tiegħi hu li fl-aħħar mill-aħħar aħna soċjetà, aħna komunità ta' bnedmin, aħna familji, aħna persuni, aħna għandna d-dinjità tagħna, issa min għandu għal qalbu d-dinjità. Meta sa tiġi liġi li tista' tiddisprezza d-dinjità tal-bniedem, x'sa jagħmel? Imma dina fl-aħħar mill-aħħar kif semmejt inti jkun sota responsabilità. Ġu jekk aħna ħanejdu għandna liġi tal-libertà tal-espressjoni, ħatkun dik il-liġi tal-libertà tal-espressjoni. Jekk imbagħad ħaneċċedija billi nagħmel ħsar personali xi ħadd u ħanikseb il-liġi oħrajn, kif qed il-liġi għandha tikkumpensa. Ġu dana onestament naħseb li l-istat m'għandux l-ebda dritt joqgħod jindaħal x'tip ta' minnu kummedjant u mhux mhux, kummedjant, ħafna kummedjanti. Minnu bil-pedigri kummedjant, qatt ma jitla' fuq palk, ġifieri li ngħidu li anke l-fatt li qed niddiskutu ħanagħmlu liġi biex nipproteġu l-kummedjanti hija xi ħaġa kafkeska, Franz Kafka kien jikteb da tip ta' romanzi li sa 10, 15, 20 sena ilu daw kienu jkunu fis-satiri daw l-affarijiet kienu jkunu tad-daħ. Illum l-affarijiet tad-daħ ġi serjetà. Illum il-ġurnata il-famuż wieħed mis-satiri klassiċi għaxaw kemm kien hawn libertà 40 sena ilu, 50 sena ilu, kien hawn il-famuż Life of Brian. Illum il-ġurnata iċ-ċajt li għajt dal-Life of Brian jiksew ma nafx kemm il-liġi. Mux bis Malta, anke barra minn Malta. Allora, kemm naqset il-libertà, ġifieri minn banda qegħdin ngħidu kemm żidna l-libertà. Imma illum m'għandekx tiċċajta liberament. Ħafna mill-kummedji li kienu jaqsmuk bid-daħ u min jaf meta kont żej jew meta kont żagħżugħ. Kont nieħu pjaċir nara l-kummedji daw u Blackadder u ta' jagħmel ta' Mr. Bean u Atkinson jekk tibda tisma' s-satir ċaj tiegħu kieku naħseb hawn Malta niddaħlu il-ħabsijiet. Ekku. Da xaffariet huma. Di libertà, li ġejna għajm il-libertà, ġa ma setajt xej. Issa, fl-istess waqt, allura ħanamluha biex nipproteġu neħħu dal-hate speech, neħħu dal-liġijiet u ħallu n-nis fil-libertà, ħallu n-nis jitqu fl-istess waqt, ħallu n-nis minni hu għalih, jirrimedja bil-qorti u ħallu n-nis fil-libertà. Issa, jekk kienu bniedem serju, anke komiku għaxaw komiċi li huma serji, semmejt il-Rowan Atkinson li kien jagħmel ta' Mr. Bean, ma għandu ħafna stand-up comedies. Jekk kien verament jagħmel is-satira mhux jattakka kapta minn orbita żgħira, jattakka l-Prim Ministru. Dik is-satira, dik għandek l-attributi biex ma jgħidx il-kelma proprja bil-Malti, jekk inti verament komiku, tkellem liberu. Għandna serkis bħal dak fil-belt. Bir-rispett kollu tibda tara l-kummedji tal-liġijiet li tnaddu, hemmhekk jekk inti għandek, hemmhekk jekk inti verament, jekk inti komiku, attakka l tip ta' nies hu. Mela ħanoqgħod nattakka l-Gordon Manche u ma nafx kemm segwaċi tiegħu 300 segwaċi kemm għandu. Imma dawk ħanaqbad jiena, naqbad ma' minn verament jew inkella nattakka dal-kontratturi li trasformaw is-siġar f'konkrit. Għax ma nattakkawx il-dawk, għax ma ndaħqux b'dawk. Dawk qed jitqu bina għax għamlu pajjiżna kummedja, jiġifieri. Sinjuri, din hija s-serjetà tad-diskussjoni li aħna bdejna. Din id-diskussjoni tidħol iktar f'punt serju meta niġu biex imbagħad fl-effettività tagħha niddiskutu l-emendi li se jressaq il-Gvern. Aħna li nawguraw kif tkellem Tajjeb Karmenu huwa li l-bniedem jibqa' b'mod legali jiġi protett fid-dinjità tiegħu għax il-bniedem jibqa' ħlejqa bid-dinjità tagħha. It-tieni, dan huwa mument ta' verità anke għall-ugwaljanza, ħanaraw kemm vera issa l-ugwaljanza qegħdin impoġġuha u nagħtuha l-ħajja, kemm verament aħna il-koll indaqs, ħanaraw x'l-emendi jekk hux saver verament sa jkunu qegħdin jirresponsabilizzaw l-ugwaljanza. It-tielet, irridu naraw jekk finalment dawn l-emendi u mhix imma qed jiġu maħsuba biex nibdew ikollna komiċi li jagħmlu l-kontra tal-qal Karmenu. Jibdew ikunu komiċi li għandhom il-libertà jaqbdu maż-żgħir u jkunu komiċi li ma jistgħux jaqbdu mal-kbir. Ħanaraw dawn l-emendi sa joffrunna. Però l-aħħar kelma li rrid ngħidu li grazzi anka għal din in-nota fil-Eurobarometer meta jien kont qed naqra li 59% do not believe that media provides information
free from political and commercial pressure. Da kif isser li fl-establishment politiku rridu ndaħlu komponenti ieħor importanti. Fl-establishment politiku meta niddefinixxuh rridu ndaħlu il-gvern, l-oppożizzjoni, il-medja u issa s-settur kummerċjali. Għax intom il-pubbliku, intom in-nies, in-nies tagħna, intom in-nies ta' dan il-pajjiż meta rrispondejtu f'dan il-Eurobarometer hekk għedtu 59% do not believe that the media provides information free from political and commercial pressure. Mela l-commercial pressure, l-attività kummerċjali, il-kbira il-kbira, dik li veru toħnoq il-libertà taż-żgħir. Dik ukoll hija parti mill-establishment għax hekk qegħdin tifhmuha intom li llum il-gazzetti qegħdin hemm biex jiddefendu il-din l-attività kummerċjali l-kbira għax dik it-tmantni, dik tħallas, dik min idejja jiekol xi ħadd, u l-establishment politiku allura huma wkoll dawn il-gazzetti, huma l-gvern, huma l-oppożizzjoni. Dawn huma l-kbar. Issa il-kelma li rridu nibżgħu minnha bħalissa fil-mument hija realtà waħda. Li għaddejna numru ta' leġiżlazzjonijiet kollha kienu maħsuba biex jiddefinixxu x'inhi ugwaljanza u tlifnija l-ugwaljanza. Għaddejna numru ta' liġijiet biex niddefinixxu il-libertà u spiċċajna ħnoqna l-libertà. U qal Sewwa Karmenu u anke d-direzzjoni minn hawnhekk li f'numru ta' snin ilu qabel ma ddejna dawn il-liġijiet li minn għalina qegħdin ngħaddu dawn il-liġijiet biex ikun iżjed libertà, spiċċajna bid-dawn il-ħafna liġijiet li minn għalina ħloqna biex insettqu l-libertà, ħnoqna il-libertà. U l-libertà vera qed tiġi medda. Medda għaliex qed tiġi ikkondizzjonata. Ikkondizzjonata għax min huwa liberu u min huwa maħnuq. Min huwa liberu u min huwa stmat u mirfus. Dik id-differenza. Maħna għalhekk qegħdin norganizzaw lilna nfusna bħala moviment solidarjetà sabiex li nibqgħu nitkellmu fuq il-valuri u hekk għamilna programm ieħor kitba oħra bħalma għamilna u dejjem qegħdin nagħmlu biex nibqgħu naraw li f'dan il-pajjiż insalvaw il-valuri. Meta nsalvaw il-valuri nsalvaw ir-responsabilità, meta niddefendu l-valuri niddefendu l-bniedem u jalla jkun hemm komiċi għaliex le. Ikonna satira iktar milli għandna imma bir-rispett. Indaħku iva imma nweġġaw le. Nirringrazzjakom u nagħmlu appuntament għal bħallum ġimgħa u nkomplu nitkellmu flimkien bit-bissima mingħajr ma noffendu lil xulxin. Grazzi u nsemmilkom mill-lejl it-tajjeb.